Grazzi mulej. Mela, tibqaw daqxej bil-wieqfa miegħa titolbu miegħa jekk joġobkom exercise kif jgħid il-pastor. Mela, glorja lilek mulej qaddis, nirringrazzjak ta' dan il-ħin u ta' dan il-moment mulej. Huwa over inti, Mr. Qaddis ta' fommi u kol tal-widna spiritwali mulej qaddis ta' dak il-messaġġ li inti għandek pur preparajna fl-imkien mulej qaddis imminti li għandek inti mulej qaddis lest. Ejni Mr. Qaddis biex nkun kapaċi nispjega tajjeb mulej u inti tkun tieħu over il-widni spiritwali ta' daw l-aħwa u dawk li hemm ukoll fuq il-YouTube. Għal-glorja kbira tiegħek mulej qaddis. Amen. Glorja lilek mulej. L-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzja l-pastors tagħna li reġgħu tawni l-opportunità illi nitla' hawnhekk kien wassal il-kelma tal-mulej. Inżommuhom fit-talb ukoll għax qegħdin imsefrin qegħdin l-Italja għandhom xi ġimgħa wkoll hemmhekk. Grazzi. Mela, it-titlu tal-lum huwa Erġa' lura għall-ewwel imħabba tiegħek Ġesu. Illum infatti jekk għattilhom issa lil Louise u l-Stevie li x'kien rajt il-lyrics, rajt il-songs u kienu letteralment fuq Ġesu. Eddin, illum għalik mulej qaddis kif dejjem tkun, imma llum hija biex nerġgħu immorru lura jekk żgiċċajna jew ersaqna naqamal ġemp li nerġgħu lura għall-ewwel imħabba tagħna li huwa Sidna Ġesu Kristu. Aħna l-iskrittura ovvjament nemnuha mill-Ġenesi sal-Apokalissi. U l-Ġenesi wieħed mill-vrus li verament joġobni u li dejjem insemmih kull darba huwa Ġenesi 1:27. Fejn aħna ġejna moħluqin fuq l-immaġni tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Sewwa. U tgħidli imma fiex ħajjidħol dan kollu? Għax ħammorru fejn fil-Ġenesi 3:6 fejn jgħid fejn saret il-waqa tal-bniedem, fejn waqa fid-dnub, il-mara, il-Missier jgħid lill-mara li se tkattar, se toħroġ tqila u ovvjament dak illi se joħroġ minna se jkun għas-salvazzjoni tagħna. Mela, ħanagħti daqsxejn briefing ta' x'ħan jiġri. Minu l-ewwel imħabba tagħna ovvjament aħna nafu li huwa Ġesu Kristu. Issa, aħna biex inkunu nafu minu l-imħabba tagħna sewwa trid tkun taf minu l-ħalliq tiegħek. Trid tkun taf il-persuna dak illi ħajmexxik biex jigwidak kif inti għandek tgħix. Aħna x'għandna nagħmlu? Għand min għandna niġru, mhux nimmorru ta' bil-mod, niġru għandu li huwa Ġesu Kristu il-mulej. U ħanaraw kif fit-Testament l-Antik kien hemm struttura. L-Testament l-Antik huwa struttura ta' kif il-bniedem beda jgħallem lill-bniedem kif għandu jgħix. Sewwa, kif għandu jgħix taħt il-liġijiet, se naraw iktar il-qudiem. Taħ kif taħal mara kif se jkollha tfal. U ħanaraw kif aħna ġejna minn dak il-ġuf u kif Ġesu ġie minn dak il-ġuf u kif ħriġna u ġejna għall-bniedem u kif ħajkollna dik ir-relazzjoni aħna ma' Kristu. Infatti naraw f'Ġeremija 1:5 jgħidilna li ju sawwarna fil-ġuf u kien jafna qabel ma aħna ħriġna mill-ġuf. Mela
Il-mulej diġà ta' diskrizzjoni mill-bidu l-leva illi kienet ħatitqal. U hawnhekk ukoll beda jgħidilna u rjena illi hu sawwarna u kien jafna diġà qabel ma batna fil-ġuf tal-omm. Minn dan kollu biex noħorġu daqsxejn sabiħ sewwax id-mara tgħaddi minn dbatija, però l-mulej dawwara għas-sabiħ tagħha. Għax meta mara tkun tqila, id-9 xhur tqala, għalkemm ikollha nerġa' ngħidilkom id-dbatija matul id-9 xhur u meta tasal biex twellet, imma matul dawk id-9 xhur l-isbaħ feeling illi jkollok illi meta tħoss it-tarbija ġo fik u jkollok dik il-connection mat-tarbija hija priceless, żgur. Minu mamis żgur jafu x'inhi din il-ħaġa sabiħa li qas tkun trid illi tasal biex it-tarbija titwiela x'kun trida ġo fik, kun trida miegħek il-ħin kollu. Issa, imma il-persuna, il-bniedem l-Alla li sawwarna huwa l-missier Abba Fader illi ħajjitrasformana, ħabna u batna fil-miġġija tagħna. Ġifieri ħanaraw kif pass wara pass aħna ġejna trasformati fil-ġuf, ħabna, tallimna u batna għal-miġġija. Tgħidilna ma kif se jibatni għal-miġġija? Jekk jiena għaddejja minn so and so. Jekk jiena għaddejja minn abbuż, ġlied, tgerfix. Don't worry. Laqija taw, jew laqeda hawn, jew dawk li qed jisimgħuna fuq YouTube u fuq Facebook, int għandek missjoni. Int għandek il-miġġija fi Kristu biex twassal dak illi hu tak bxejn. Tgħidli ma għaddejja minn kulħadd jgħaddi. Nista' nassigurakom illi mhux għax qegħdin hawnhekk fuq il-pulptu jew qegħdin immorru nxandru l-kelma fuq barra taħseb li kollox miexi ħarir għax sejrin żball. Però biss niqgħu niftakru dejjem illi Sidna Ġesu Kristu issallab għalina u ġib biċċiet għalina. Ġifieri ħa fuqu il-korla tal-liġi tat-Testament l-Antik ħa kollox fuqu biex aħna ma niġux ikkundannati. Imma inkunu salvati bil-grazzja. Però f'kull wieħed waħda minna bat xi ħaġa speċjali, għandna xi ħaġa speċjali, aħna rridu niftakru li aħna nies speċjali. Kull wieħed waħda minna, anka dawk li jagħti jridu jiġu minn hemm barra. U x'inhi di xi ħaġa speċjali? Di xi ħaġa speċjali hija n-nifs tal-mulej. In-nifs tal-mulej qiegħed ġo fija u ġo fik. Għax hekk beda l-ewwel bniedem. Sawru fit-trab, nefaħ f'imnifsih u ħarruh u l-ħajja. U hekk aħna wkoll għandna ir-ruħ u l-ħajja. Imma ovvjament fil-ġuf tal-omm. Ġifieri min jgħid illi hija ġast ċellula, mhijiex ġast ċellula, imma dak illi hemm ġol il-mara mhuwiex ġast ċellula, imma hija ħajja u għan-nifs talla. Illi qed teqret, qed taffex b'saqajk għax inti trid tieħu ċ-choice tiegħek. It's your choice
imma hemmhekk għandek ħajja u hemm in-nifs tal-Alla l-għoli. Kif hemm in-nifs tal-Alla l-għoli fik. Anka li inti li qed tiċħtu. Ġifieri tiċħatx il-Alla. Għax once li tiċħat il-Alla se jneħħi jdejh u daħ naraw u għandna ħafna twissijiet. Mela f'Ġenesi 2:7 il-missier sawwar il-bniedem u nefaħ f'nifsih u ta' il-ħajja. F'Ġeremija 1:5 sawwarna fil-ġuf. F'Ġenesi 1:27 għamilna fuq l-immaġni tiegħu. Fi Ġwanni 15:16 jgħidilna u għażilna u għamilna biex namlu l-frott u jiqpa u li nitolbuh jagħtihulna. Naħseb jiena b'dawn it-tlet tifrus biżżejjed biex inti tirringrazzja l-Alla, biex inti ma tiqpax taqta' qalbek. Ma tiqpax taqta' qalbek, jekk inti qed taqta' qalbek, ħares madwarek illi kollha żgur illi kollha għaddejna minn xi ħaġa. it-testimonjanza tiegħi mhux ħanġi nidħol fiha, però għaddejt minn ħafna u fi żmien tat-teenage tiegħi ħarbat kollox. Ma biex tlajtaw kelli niġi irfinata l-ewwel. Imma nagħti nitkellem għax naf li dak li tani l-mulej ma nistax inżommu iktar ġafija. Irrid inwassal il-kelma tiegħu hija wisq sabiħa. Illi inti tkun taf illi l-mulej mhuwiex just Alla, is not just a God, he's not just a statue, mhux just statwa, imma dak l-Alla li inti li għalina huwa l-kreatur tagħna li ħoloqna mill-bidu biex nimxu miegħu. Imma x'ġara fil-waqa kien hemm it-tfesfis. Wow. U dak li jiġri li inti ma trix tagħti każ x'jienu jiġri madwarek, aqbad tagħmel dawk taż-żwiem hekk. Poġġihom hekk ma' widnejnek u ma' għajnejk. U iqpa' miexi dritt. Iqpa' miexi dritt lejn dak is-salib. Iqpa' miexi dritt u ħaddan il-Bibja miegħek. Aqra daqs li kieku qed taqra l-ikbar romanz li huwa żgur l-ikbar romanz. Għax hemm fejn hu ħelu fejn jgħidilna, hemm fejn ukoll jiddixxiplinana. Għax żgur kulħadd kellu bżonn xi daqsxejn minn fejn jaqbdu minn wednieh. Le, mhux kulħadd. Infatti, waħda mid-beżbiża illi tani hija il-responsabbilta tal-ġenituri jew ta' min jieħu ħsieb. Il-guardians jew it-tzijiet jew in-nanniet għandna responsabbilta. U nista' ngħidilkom illi din ir-responsabbilta biex aħna nagħlmu lill-uliedna minn ġufna hemm kmant mill-mulej. Illi dan ħansibuh f'Dewteronomju 6. Dewteronomju 6:2. Biex tibża mill-mulej Alla tiegħek u tħares l-istatuti u l-kmandamenti kollha tiegħu li jien qiegħed nordnalek. Int, ibnek u bin ibnek il-jiem kollha ta' ħajtek biex jiemek jitwalu. U int tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha bil-qawwa tiegħek kollha. U dawn il-kelmiet li jien qiegħed nordnalek illum f'qalbek ikunu f'qalbek. U tallimhom tajjeb lil uliedek u titkellem fuqhom x'kien tkun qiegħed f'darek u int u miexi fit-triq u x'ħin timtett u x'ħin tqum. Dak li ordna minna il-mulej.
ma jfissirx li għax qiegħda fit-Testament l-Antik din ma tiswix. Tiswa ħafna. Tiswa ħafna illa li xfejn hemm dixxilpina ma nitfawix mal-ġemp jew nitfawha taħt it-tapit. Id-dixxilpina ikollna bżonna biex aħna niġu irfinati. Biex aħna niftakru li dak li aħna ma nġibux fix-xejn dak li għamel Sidna Ġesu Kristu fuq is-salib. U mhix xgħadda ovvjament. Però nerġa' mmur ftit għal dawk li jekk inti għaddejt jew għaddej minn ħafna. Forsi l-ġenituri tiegħek jew minn ħaħsiebek ma waslulekx il-Kristu, ma jafux minnu, ma kinux jafu kif se jwaslulek il-Ġesu. Ma jimpurtax. Jiena li kont naf il-Ġesu huwa biss kif kien jafu huma dak iż-żmien, fi żmien il-Knisja Kattolika. Immur il-Quddies bil-fors, ngħid ir-Rużarju bil-fors, kuljum, nhar ta' ħadd filgħodu irrid u marriġ, irrid immur bil-fors, mużew bil-fors, u kien hemm id-dixxilpina. Jien ngħid bil-fors għax dak iż-żmien kont nara ħakera lil nanna jew l-ommi tiġi tgħidlek trid tmur xorta. Imma mnalla kienet dik id-dixxilpina għax li kieku jien min ixaw. Għax dik iż-żerrija xorta tiqpa. Għax il-mulej jekk il-ġenituri ma jaslux jagħmlu xogħolhom jew min jieħu ħsiebek ma jagħmilx xogħlu, il-mulej xorta ħajjasal għalik. Għax il-mulej jħobbok. Jħobbna kollha. Ix'inhi s-sitwazzjoni tal-ħajja tiegħek. Il-mulej jħobbok. Tweħħilx fih li qed jiġri. Tweħħilx fil-Knisja li qed jiġri. L-għadu jeżisti, ix-xjaten jeżistu. U min jgħid li ma jeżistix, jiddispeċini ngħidlek imma jitħak f'wiċċek u jċabċab bħalissa galwer. Jeżistu u believe milli jeżistu. Tgħidli x'għamilt inti meta wasalt biex għajjatt il-Kristu biex jerġa' jsibt il-Kristu. Li nista' ngħidilkom qed issimgħu ftit żgħira mit-testimonjanza tiegħi li dik iż-żerrija kienet dejjem hawn f'qalbi li dejjem Ġesu għall-prijorità. Apparti l-qaddisin, imma dawk illum m'għandniex bżonnhom. Sewwa? Illum Ġesu. Imma meta wasalt fi żmien tat-teenage tiegħi kont imqarba ħafna. U darba minnhom verament ma kontx f'sikti assolutament, imma b'xi mod waqa' l-kliem fuq il-mulej u fuq il-Bibja u għalkemm ma kontx f'sikti, b'xi mod saqsejqet din il-ħaġa li xi darba nixtieq naqraħħa l-Bibja. Ġifieri tgħidu li x'kien il-kunċett għax ngħidilkom ma nafx. Dik biss niftakar minn diskussjoni sħiħa. U bl-ewwel ħaġa li stampali ma' wiċċi l-għadu. Dik m'għandekx tambija għax tħawdek. U ovvjament komplejt ngħaddas rasi, ġifieri tgħidu li x'kienet il-konverzazzjoni għax ma nafx. Però l-għajta tiegħi biss minn ġo dak id-dlam Alla ma telaqnix. Għax fl-istess ħin għalkemm inti tkun tagħmel il-ħażin, inti xorta lil Alla bla ma trid jiġbdek, bla ma trid x'kien tpoġġi rasek fuq l-imħadda, ħatejdlu ma int vera teżisti, imma inti vera daw l-affarijiet, imma jien fejn ħa toħodni, imma jien fejn ġejt, imma jien allura kollox ħażina dan nagħmel. Iva, għax trid id-dixxilpina fil-ħajja tiegħek. Jekk m'intix ħatoqgħod taħt is-sottomissjoni, m'intix ħatoqgħod taħt divine alignment, ħatitfixkel u ħatitfarrak. Għalhekk Ġesu għalek
ħares lejja. Għalhekk Ġesu neħħa l-majestà kollha tiegħu u ġie bħala bniedem l-iktar ħaġa tinten meta tmut. Ġie bħala bniedem, re. Semmuli re jew Alla illi niżel bħal bniedem. Jew ġie flokna biex jara kif taħdem il-familja. Ħax-xogħol, ix-xogħol ta' Mastru Daxxa li huwa xogħol għalkemm sabiħ imma perikolus. Għax jien għandi kelli nannu u tziju. U tzijiet min jaf kemm ħadu jdejhom mal-magni. Irħila l dak iż-żmien kollox, ġifieri iktar rar. Ġifieri daqla. Xi daqqa x'ismu ma tiċċej ħlif skaldi ma jkollokx. Ġifieri min tkunitu. Ġifieri l-mulej minn dak kollu offra ruħu u ġiegħu bħala bniedem għalija u għalik. Ftakar illi dak illi jaqdek mal-mulej ħadd ma jista' jifirdek. U nerġa' nfakkarkom għaliex ma jistax ħadd jifridna mill-mulej jekk ma nkunux aħna, ovvjament. Imma xorta għal-volja nkunu aħna għax maħluqin fuq l-immaġni tiegħu, sawwarna u konna diġà magħżulin. Aħna konna diġà magħżulin. Irrelevanti x'taħseb inti. Aħna ma jibqax iktar, ma jkollniex iżjed x'naħsbu. M'għandniex naħsbu. Ħares fuq l-Iskrittura, ħares fuq il-Bibja u tara kif se twaslek għal dak li l-mulej irrid għalija u għalik. Terġa' tistaqsi. Naħseb din id-domanda imma għala l-Kristjaneżmu. Għala qegħdinaw minn tant reliġjonijiet, minn tant knejjes, minn tant allat. Għalfejn Ġesu, għalfejn hawn. X'inhi d-differenza? Għax Alla tagħna mhuwiex la baqra, la forma tal-junfant, la xi statwa menquxa ikun xi wieħed iswed bħalma noqgħod ngħid il-kollega tiegħi, imma mhux ħanejt minnu. Taħa żebbuġ noqgħod ngħidlu l-qaddis l-iswed u naqbad miegħu u tgħidx kemm hekk joħodha miegħi tax kburi ħafna bil-qaddis tiegħu. Jew jadoraw ix-xemx. Miljun ħaġa oħra, jew issiġraw min jadura, jiena ma nafx. Ejnuni naqra, għax ma nistax nifhimhom. Imma Alla tagħna, Ġesu Kristu, neħħa kollox, kif edna fil-bidu, neħħa l-majestà kollha u ġiegħu bħala bniedem. Għala, għax iridna insegwuh. Għax fit-Testament l-Antik ma kienux biżżejjed snin biex jallimhom u rihom u jtihom il-liġijiet. Għax xorta gerfxu u marru jagħmlu oġol tad-deb. Flok fdaw fih, fdaw fil-kelma tiegħu. Meta ħarġhom mill-Eġittu, ma dak it-tajjeb kollox jintnesaw. Le. Toċ il-ħażin li qed jiġrilek issa. Qod kemm kellna barkiet. Ejjew ħanoddu kemm kellna barkiet minn xiex ħareġna u fejn qegħdin illum. X'differenza ta' mħabba illi tara l-familja tiegħek maquda miegħek. Il-familja tiegħi tnejn ġiex naħat, ħadd minnhom ma jetsew. Imma almenu niġi hawn. Almenu hawn nista' nara l-familja. Hawn nista' nistrieħ. Hawn nista' ngħid il-mulej qiegħed hawn. L-aħwa ma kienux jafu fuq xiex kont ħanejt, fuq xiex kont ħanitkellem. Imma konna spirtu wieħed u faħru lil Ġesu li he is worthy.
u li nadurawh u li nagħmlu kollox għalih. Infatti, nista' ngħidilkom illi aħna għandna Alla għajjur. Meta inti taħseb fuq xi ħaġa oħra fil-ħajja, Alla qed jgħidek jien ngħir għal dak l-oġġett illi int qed tibdilni miegħu. Toċ tmur quddiem qaddisin u so on konna xi darba suppost konna nkunu f'sikkitna nfaħħru l-istatwa, imma insomma fil-marx ta' filgħodu. Imma Esodu 20 u wieħed mill-kmandamenti. Esodu 20 minn 4 sa 5. Ara x'qallek Ġesu. Ara x'qalilna u daw konna ngħiduhom bl-amment il-mużew, veru? La tagħmel ebda xbija tiegħi minn quxa għalik. Jew xbija ta' xi ħaġa li hemm fis-sema minn fuq, jew li hemm fl-art minn taħt, jew li hemm fl-ilma taħt l-art. La tagħmilx qudiemhom u la tqimhomx għax jien il-mulej Alla tiegħek Alla għajjur. Li nħallas ħażen il-missirijiet fl-ulied sat-tielet u r-raba' nisel ta' dawk li joboduni. Ġifieri, mhux biss ħataqa' s-saħta fuqek li jekk inti m'intix ħatobdik aħna maħniex ħanobdu lil Kristu. Jekk aħna maħniex ħanobdu, maħniex ħankunu fuq divine alignment. U ħanisgiċċaw. Alla għallek trid tobdi. Alla għallek tħares lejn ħadd ieħor, ħalli għajnejk fuqi. Taqlaħħomx. Anka jekk inti tara li there is no way, m'hemmx triq oħra, ta' tixkas iqpa ħares lejn Kristu. U tgħid għax hu jifhimni, le. Tajċek għax dik kollha hija trik tal-għadu biex ibedek il-bot minn ħutek u mill-Knisja. Il-Knisja hija aħna, mhux ġast il-bini, imma l-fellowship li jkollna flimkien. U jerġa' jgħidilna f'Esodu 34-14. Għax int m'għandekx tqim ebda Alla ieħor. Għax il-mulej li jismu Għajjur u Alla għajjur. Dak illi aħna inservu. Alla għajjur. ħafna mill-vrus li s'issa użajt biex naraw kif kienet l-istruttura tal-ħajja, kif rrid jgħallem lill-bniedem kif jgħix biex jgħix mal-mulej. Naħseb l-iktar ħaġa diffiċli kienu l-liġijiet. Liġijiet hemm ma' 613 waħda. Żgur illi naħseb laqqas waħda ma noltu, jekk nibdew naħsbu daqsxejn x'għamilna llum, minn 613 waħda, laqqas mill-10 li joħroġ jkunu dawk ta' Mosè ħasra miskin kisserhom. Laqqas minn dawk l-10, għax jekk naħsbu x'għamilna llum xi ħaġa ħażina għamilna. Ajsa, xi ħaġa ħażina għamilna vera. Jekk hux għax irrabjajt, jekk hux għax telalek in-nervi, jekk hux għax tajt dik il-ħarsa li tgħid 100 kelma li dik nagħmilha ħafna. Skużawni ma nipprova noqgħod lura. Imma il-ġisem tibda tiġġilidlu u tgħid li jekk mhux se jkun inti mulej qaddis ġejja xi waħda. Aħseb wara kemm ħanobdu 613 il-liġi. Għaw xi ħadd minnkom li fit-triq jobdihom kollha l-liġi meta jkun qiegħed isuq. X'kienet Mario dik?
No comments. Mela, 613 il-liġi. Ħadd minna, żgur. Għax jew ħankunu tard, ngħid għalija, u nibda nsuq beta parsiex ġew il-kameras suq bil-mod u bat nerton tija l-gas. Dak kollu ħażin. ċoċati, u aħna nibdaw ngħidu hija, nibdaw nġibu skuża, u hija x'dik il-ħaġa, u hija dik, u nibdew nakkumulaw għax hija dik, għax hija l-oħra, għax hija dak, għax hija l-ieħor. U għaddiju kollox. Mela, x'kellu jiġri biex aħna daw il-liġijiet inkunu kapaċi inwettquhom, inkunu kapaċi naslu għalihom. Silent night. Ejja, kif ħanaslu għalihom? Kapaċi aħna? Le, aħna maħniex kapaċi, ma konniex kapaċi. Mela x'għamel? Ġesu offra lilu nnifsu. Ir-re tar-rejiet niżel fuq din l-art bħala bniedem, imma xorta kellu in-natura tal-mulej fih. Ġie hu biex jurina kif għandna nimxu fuq din l-art, kif għandna ma naqtawx qalbna u kif għandna nħobbu lil xulxin u nissapportjaw lil xulxin. Mela, għalfejn għandna mmorru għall-ewwel imħabba? Għalfejn dat-titlu, għalfejn Ġesu? Għax hu offra lilu nnifsu. U hekk biex hu offra lilu nnifsu aħna nkomplu fuq il-passi li għamel Sidna Ġesu Kristu. Araw x'inhu jiġri madwarna fid-dinja. Jekk inti għadek xettiku, jew għadek ma temminx, jew għadek m'intix xert li qiegħtaw, ħares biss il-gwerer, ajruplani jaqgħu, tal-mużika kollha, is-singers kollha jaduraw ix-xitan, milux ġabu, għamlu ritwal sħiħ. In-nies li kienu qegħdin hemmhekk ġew ukoll posseduti. Nies jaħarbu jieħdu l-videos u jgħidu x'biżgħu u jitolbu. Mela issa l-Ġesu trid tajjatlu, inti x'mort tagħmel il-kunċert in the first place. Jekk inti taf li dawn mhumiex nies ta' Alla. Kristjani jiġdu l-videos u jgħidu li dan huwa kollu ġej mix-xitan. Mhux ovvja diġà huma li huma mxajtna. X'affarijiet daw, mela inti għandek għalfejn tmur quddiem u tara b'għajnejk, ma nafx jonqos iktar, għax mhux Santu ma se titgħidlek. Isimgħu il-lyrics, għodu attenti, ħudu ħsieb x'qed jisimgħu u x'qed jaraw uliedkom. Għax ħafna huma fejn iridu joqtlu lilhom infushom għax ma jafilħux iktar. U huma kollha suicidal id-diski. Morru isimgħu illum il-ġurnata id-diski li kien hemm qabel tal-parties. Ħafna minnhom tismagħhom qabel ma kontx tagħti każ għax tgħid kont doħan. Imma tmur tismagħhom illum tisma' leħen ix-xitan jitkellem. U inti qas tarfu basta d-dej sejrek mal-mużika. Ara l-bluqa tal-moħħ. U jgħidlek biex inti tmur toqtol lilek innifsek, toffri lilek innifsek. Tkun sagrifiċċju. Mentri aħna s-sagrifiċċju tagħna ġġa sar. Ma tridx toffri lilek innifsek. Ġesu Kristu huwa il-bażi tagħna. Huwa l-pedament tagħna.
Huwa l-għadba tagħna, t-tarġa tagħna biex nimxu l-qoddim mhux immorru lura. Jekk araw, jekk inti m'intix tistax timxi l-qoddim, ara x'qed itelfek. Jekk huma l-ħbieb neħi Facebook, hekk għamilt jien. Min rid edjani u min jeddu. Min rid edjajtu, min ma ridx medjajtux. Min rajtu xkiel, neħħejt. I'm sorry. Skuża kienet għal-bidu illi konnajt għax forsi jaraw il-kelma tal-mulej u għax forsi l-aħjar. X'inhu l-aħjar għalija? Għax irrid nibni li l-nifsi. Għat min jien bizzejiet biex nkun kapaċi jien orrajt ħadd mu se jwaqqani. No, għaskun taf. Meta tkun wasaltaw, ix-xitan iddeffes dembu. Mhux bix-xaqta dawta, meta jien tkun wasaltaw. Iebsa l-ħajja, iebsa ħafna, nafx xi ngħidilkom. Għax għaddejt. Imma meta inti verament taraf minnu Kristu, taraf minnu l-bażi tiegħek fil-ħajja tiegħek, int ħatimxi l-qoddim. Dak li inti kont toħlom, jien qatt ma kont noħlom illi ħan iżżewweġ. Illum il-ġurnata grazzi mulej ilna 3 snin. Għaddejna minn ħafna. Imma qabel ngħid, jekk nara xi għarusa għaddejja, ngħid ara dik miskina sejra tiċċawweġ xi ħasra. Ara kemm għajru lili x'nirrawni għaddejja bil-karozza bil-dib miftuħa. Mhux veru. Jiġifieri, illum il-ġurnata kont kapaċi mar-raġel tiegħi naslu li naxtru post. Kont kapaċi illi dak illi jiena tfint li ma kontx bqajt nistudja. Illum il-ġurnata bis-sapport kollu tat-tifla u tar-raġel erġajt bdejt nistudja. Huma affarijiet illi jiġu step by step. Mhux bil-mod, mhux blaġla, sorry. Kollox fejnu u f'waqtu jasal. Kultant tibda tajt messaġġi law l-affarijiet waqt dal-kejos kollu. Iwa, hekk hemm bżonn. Ara l-xiex, tkellem mal-mulej. Ara li jkollok relazzjoni mal-mulej. Idħol f'dik il-kmajra waħdek miegħu. Jew fil-karozza, x'bħalissa dak il-ħin tiegħi biss huwa fil-karozza. U tkellem mal-mulej. Għajdlu jiggwidak f'kwalunkwe ħaġa li inti għandek. Kull toqol, x'infatti Ġesu jgħidlek, tini dak kollu li għandek. Għax il-madma tiegħi huwa eħfef. U kollox jieħu, kollox kull problema. Jekk iġġilitx mar-raġel, jekk iġġilitx mat-tifla, jekk iġġilitx mal-mara, jekk iġġilitx mal-kunjata, jekk iġġilitx ma' omma, kollox ħajjieħu, anka ta' fuq ix-xogħol. Għax għamilt ħabta kont ngħid, irrid immur ix-xogħol, kont immur b'geddum sal-art. Ma kienx ikolli aptit, kont ngħidlu mulej inti dan ix-xogħol, inti wassaltni għalih u inti trid toħroġni minn dan il-ħessi li qas naf minn fejn beda u x'ġara. U ħalli kollox fidej il-mulej u l-mulej irranġa kollox. Qaċċa dak li kien qed ikisser u jfarrak l-atmosfera għax grazzi mulej fl-uffiċċju tagħna infaħruh il-mulej apparti li noqbad magħhom fuq l-istatwi, imma tal-inqas infaħru lill-mulej. U ġieli naqbdu nkantaw kanzunetti tal-mulej l-innu Malti u nibdew nfaħru l-mulej. Jew nagħmilhom grazzi u jiena nġebbida naqa' grazzi. Allura jibdew sejrin grazzi ta' din il-għodva u nibdew nkantaw kien. Tkun naqra żgħir. Mela tlaqna għax naħseb. Okay. Mela, tlaqna niġru. Mela, ġejna magħżulin. 2 snin ilu, 2 snin ilu. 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 2
U għandna ktieb tal-istruzzjoni. Mela. Issa. Ġesu, mela issa ħanaw fuq Ġesu sewwa, mela bdejna kif l-istruzzjoni tal-ħajja, kif ġejna fil-ġuf, kif aħna l-ġenituri jew min jieħu ħsieb aħna responsabbli tal-ulied sewwa, aħna responsabbli u iktar li nafu l-iskrittura sewwa. Ħanaraw il-miġja ta' Ġesu. Ġesu, ovvjament, offre lilu nnifsu, intgħażlet Marija u ġie ffurmat f'ġufa bil-grazzja tal-Ispirtu Santu. Dan narawh f'Luqa 1:26 sa 32, mhux ħanidħol fiha ma tistgħu tieħdu nota tagħha li fejn naraw kif l-Anġlu Gabriel mar għand Marija u waslilha li se jkollha iben u semmih Ġesu. Mattew 1:18 jgħidlek issa it-twelid ta' Ġesu Kristu kien hekk. Meta ommu Marija tarset lil Ġużepp qabel ma marru flimkien instabet ilha mill-Ispirtu Santu. Issa x'ġara? Wara li kellhom il-Ġesu, Ġesu ġie ippreżentat bħala tarbija, mhux il-magħmudija, ġie ippreżentat. It-trabi jiġu ippreżentati, mhux magħmudija. Għax side note, il-magħmudija fuq it-trabi saret il għaliex kien hemm ħabta min-naħa tar-Rumani ħarġet liġi illi għax kienu imutu ħafna trabi illi jridu jagħmduhom biex daw isalvaw. It-tarbija miskina x'taħti għasra. Tarbija innoċenti għad qasta f'xejn. Lek mhux tafx tgħallimha inti ma xorta ma tafx sakemm tibda taqbad u tibda tmur l-iskola u għaddija kollox li tkun rejta d-dar. Imma meta tkun tarbija tiġi ippreżentata fit-tempju. U dan jgħidu f'Luqa 2 jirrakkonta kif Ġesu ġie ppreżentat fit-tempju meta kien tarbija skont kif kienet il-liġi dak iż-żmien. It-tfajjel Ġesu kiber u tqawwa fl-Ispirtu mimli bl-erf u l-grazzja t'Alla kienet fuqu. Dan ħanarawh f'Luqa 2 imma ħammorru fl-imkien u ħanarawha vers 39 sa 52. Minn Luqa 2. Ħanaraw kif Ġesu rrid jara, rrid ikompli jitgħallem u rrid jistaqsi. Hekk għandna naħmlu aħna ma' woliedna. Ejja mmorru flimkien. U meta għamlu il-ħwejjeġ kollha skont il-liġi tal-Mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija għall-belt tagħhom ta' Nażaret. U tfajjel kiber u tqawwa fl-Ispirtu, mimli ferħ il-grazzja t'Alla kienet fuqu. Issa il-ġenituri tiegħu kienu jmorru kull sena Ġerusalemm għal festa tal-Għid. U meta kellu 12 sena marru Ġerusalemm bħalma kienet id-drawwa tal-festa. U meta għaddew dawk il-jiem u ġejjin lura, it-tifel Ġesu baqa wara Ġerusalemm u Ġużepp u ommu ma kienux jafu b'dan. Iżda huma billi minn għalihom kien ma dawk li kienu magħhom għamlu jum mixi u fitxuh għal rabathom u dawk li kienu jafuhom. U meta ma sabuhx reġgħu lura lejn Ġerusalemm ifittxuh. U ġara illi wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-orrif jismagħhom u jistaqsihom. Daw kollha li semmgħuh staġbu bid-den u bit-twiġibijiet tiegħu. U kif rawh staġbu u qaltlu ommu, ibni, għax imxejtek magħna, ara missierek u jien imolli jien konna nfittxuk. U qallulhom, għaliex fittixtuni? Ma tafux li jiena nkun fix-xogħol ta' missieri?
U huma ma femuħx il-kelma li qalilhom. U niżel magħhom f'Nazaret. U kien jisma' minnhom, iżda ommu kienet iżżomm dal-kliem f'qalbha. U Ġesu kiber fil-erf u fit-tul tal-grazzja mal-Alla u mal-bniedem. Mela aħna hawnhekk naraw l-istruzzjoni ta' kif għandhom jitrabbew iż-żgħażagħ. Illi jiġu jisimgħu il-kelma, illi meta għandna f'Dewteronomju 6 ma ninsewx. U f'Esodu f'Dewteronomju 6 fejn tana kmant illi l-uliedna jew il-dawk li aħna rridu nieħdu ħsiebhom huma responsabbiltà tagħna. Illi aħna nrawmuhom u nrabbuhom fi Kristu. Għax Ġesu huwa ċ-ċentru u Ġesu jirranġa kollox il-mulej Alla tagħna. Ftakar li f'Esodu 34-14 Alla tagħna huwa Alla Ajjur. Mela rajna kif għandna inmexxu lill-uliedna. Jekk jiena kelli tħarbix kollu tiegħi, meta ġejt hawnhekk it-tifla trabbiet mintu kellha 3 snin hawnhekk, illum ħatagħlaq 17 Gloria l-Mulej f'Ottubru. Fakkari li di l-Mulej. U il-tifla qed majli qed batli il-PowerPoint u bati li bl-email ħan iċċekkjaha malajr fuq ix-xogħol. U l-bieraħ x'inkonna din nitkellmu għand li għand li xħirrajt it-titlu għand li mesli qalbi. Għand li fakkarhom illi dejjem jiftakru huma fejn inżraw. Għajt ħares liha tipo wow, għax vera. Fejn int inżrajt toqgħodx taqla l-eruq tiegħek għax ħajjitbielu, ħajmutu. Ħares u foka fuq sidek Ġesu Kristu fej baqa hemm ma ċaqlaqx, baqa hemm għalik. Imma taraħ meta inti tara illi l-aħwa tiegħek u tarhom dak li l-service jimxi skont kif irid Alla, skont kollox flimkien, kulħadd spirtu wieħed u glorja li dejjem lill-Mulej. Però issa ħanaqbeż daqsxejn fast forward fi żmien ta' Sidna Ġesu. Ħanimxi fej wasal għal Mamudija. Illi ħanaqbżu f'Mark 16 u dan u Mark 16 huwa wieħed mill-iktar ukoll passaġġi li verament joġobni. U 16 fej jgħidilna Ġesu qal min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. Mela, fl-istruzzjonijiet illi kellna sissa aħna rridu nemnu. Għaw xi ħadd illi ma jemminix il-kelma mill-Ġenesis għall-Apokalissi. Għaw xi ħadd għandek dubju li l-kelma tal-Alla mhijiex vera, mela diġà inti u jien qegħdin nemnu. Wara li ħajsir l-istruzzjonijiet tal-ħajja tiegħek kif għandek tgħix. U jekk teqa' erġa' qum u imxi l-qudiem. Farfar dak iż-żrar u iqpa' miexi u iqpa' miexja. Imma f'Mattew 3 jgħidilna hekk vers 11. Fejn hawnhekk diġà Ġwanni l-Battista kien qiegħed jagħmmet in-nies. Il-Mamudija hija għall-indiema biex tindem minn dak li inti kont. Indimt, meta tammiet indimt minn dak li Fabjan kienet qabel. Għax inti ħatidħol taħt l-ilma,
se jgħaddas kollox dak kollu li mhux ġej minn Kristu, se titnaddaf u se terġa' titla' ġdid u ġdida fi Kristu. Ejja ħammorru flimkien. Mattew 3:11. Jien tassew nammitkom bl-ilma l-indiema iżda dak li jiġi warajja u aqwa minni. U jien ma jistħoqlix nerfa l-qorq tiegħu u jammitkom bl-Ispirtu Santu u bin-nar. Għandna stepp oħra wara l-mamudija. Il-midra tiegħu fidu u jnaddaf sewwa il-qiegħa tiegħu u jiġbor il-qamħ tiegħu fil-maħżen iżda b'nar li ma jintefix jaħraq it-tiben. Imbagħad ġie Ġesu mill-Galilija għal Ġurdan għand Ġwanni biex jitgħammed minnu. Iżda Ġwanni ma ħallihx billi qal, imisli nitgħammed jien minnek u tiġi int għandi. U wieġeb Ġesu qallu, ħajkun hekk issa għax-xira għalina biex inwettqu kull ħaq imbagħad ħallih. U malli tgħammed Ġesu minnu fih ħareġ mill-ilma u wara s-smewwiet infetħulu. U ra'a l-Ispirtu t'Alla nieżel bħal ħamiema u ġej fuqu. U wara leħen mismewwiet jgħid, danu l-ibni l-maħbub li bih jien nitaxxaq. U kull wieħed u waħda minna min jitgħammed hekk jgħid il-mulej. Għal kull wieħed waħda minna x'Ġesu jgħid, intom se tagħmlu affarijiet akbar milli għamilt jien. Jiġifieri dawn huma istruzzjonijiet ta' kif aħna għandna nikbru fi Kristu mhu ma' Kristu. U l-min irridu nuru meta aħna noħorġu nevanġelizzaw ma tridx tkun Fabien imma jrid ikun Ġesu. Irid ikun l-imħabba tiegħu, irid ikun il-kliem ħelu tiegħu. Nkunu testimonjanza għal-familji tagħna x'inniżlu fuq Facebook u x'inniżqu meta mmorru niklu magħhom. Inkunu ta' testimonjanza ħajja. Għax dak li żball jaraw mhux xi tkun għamilt sew. Għaliex nitgħamdu? Nitgħamdu biex niġu, biex nindmu minn dak li aħna għamilna. U mbagħad se jasal pass ieħor. Ħana minna fast forward mill-affarijiet li ktibt. Imma il-pass li jmiss huwa l-Ispirtu Santu. U ħataraw għalfejn hemm dawk l-istruzzjonijiet illi inti tiġi ippreżentat meta titwieled. Meta titwieled tiġi ppreżentat, Meta titwieled tiġi ppreżentat. Meta tkun għaddej fil-ħajja Kristjana ma' Kristu, inti tisma' il-kelma, temmina il-kelma, titgħammed biex inti tindem u ħanaraw hemm l-iskritturi hemm ġiex passaġġi ħanarawhom mbagħad malajr. Ħatindem u wara jiġi l-Ispirtu Santu fuqek illi tibda titkellem bil-lingwa illi l-għadu x-xitan ma jifhimiex. Ma jifhimiex. Jekk inti tkun qed tikbi u ma tiflaħx iktar u ma tkunx taf se taqbad tgħidlu lil mulej meta tkun qiegħed fil-kamra miegħu. Aqbad tkellem bil-lingwi. Dak il-ħin inti u l-mulej tiġu ħaġa waħda. Iktar minn qatt qabel aħna diġà ħaġa waħda miegħu għax u qatt ma ħajjitilqek u qed jgħixaw ġo fik. Inti d-dubji tħallix il-min ikun qed ifisfislek f'idnejk jew xtara. Tagħtix każ x'inhu jiġri madwarek irħi kollox. Imma dejjem iffoka fuq Sidna Ġesu Kristu.
Sidna Ġesu Kristu li jgħidilna li nesa il-passat għax inti tfintu meta inti tammiet u ġejt bniedem ġdid fi Kristu. Tiqpax tiddubita għax id-dubju huwa li jfarrak il-bniedem. Kelma waħda. Imma biss ħares madwarna kemm qed iseħħu profeziji li nkitbu fit-Testament l-Antik. U qed isiru issa. Morru fitxu warawhom kemm qegħdin jinstabu affarijiet. Imma l-għadu x'inhu jagħmel? Jfixkel u jkisser bil-mużika u joħroġu daw l-affarijiet tal-pride. Metri Alla jgħidlek, don't be proud of yourself, għax mhux ħatkun inti li inti timxi ħajtek, illi ma jien nkun fik. Ħallihom jgħidulek x'għandek inti differenti illi jiena ma nistax nara, ma nistax nifhimha. Jien għandi l-Kristu. Kristu li jgħix ġo fija, tani istruzzjonijiet fil-ħajja tiegħi illi jekk jien żbaljajt, mela jiena rrid nammetti illi jien żbaljajt. Dik tfisser tkun umli. Mhix faċli. Mhix faċli. Ma meta jgħidlek id-disciplina u jbesbislek widnejk, jfisser jgħidlek ħoj. Hold your horses. Aħna għandna teżor. Illi jekk aħna dan it-teżor maħniex ħanaqbduh u nħadnuh magħna se nitilfuh. Jekk trid teħel mal-liġi affarik. Matthew 5:17-18 jgħidlek la taħsbux Ġesu dan qed jgħid. La taħsbux li ġejt biex neqret il-liġi jew il-profeti, iżda biex inwettaq għax tassew ngħidilkom sakemm jgħaddu s-sema u l-art jota waħda, nitfa waħda ma titneħħiex mill-liġi sa ma kollox iseħħ. U aħna naraw x'seħħ li sidna għadda minn dak il-martirju kollu, minn dak id-daqqiet u minn dawk is-swat kollha. Ma niftakrux biss fih fil-għajt, fi żmien tal-għajt, imma niftakru kuljum x'għamel Ġesu għalina. Ftakru li meta ħadd nisbaljaw, niftakru f'din kienu għal-mwilna fil-bidu, kienet baqgħet li f'moħħi WWJD. What would Jesus do? Kieku kien Ġesu floki, x'kien jagħmel minn din is-sitwazzjoni? Kien jeqpa' sieket għax kemm il-darba għamilha. Meta kien hemm bżonn illi jtihom risposta tagħhom domanda. Qatt ma tom risposta. Tom domanda biex fixkilhom lil Fariżej. U kemm il-darba fixkilhom. Kull darba jfixkluhom. Imma wieħed fost dawk għaraf li min kien Ġesu, illi kien il-mulej, kien Nikodimus, wieħed mill-qassisin, imma mar bil-moħbi għax staħa, beża. Imma Ġesu fehmu u xorta laqgħu u kelmu. U għannaq lill-Kreatur u hekk aħna għandna nagħmlu. Il-pass liħor, il-pass tal-Ispirtu Santu. Bil-Ispirtu Santu ħankunu kapaċi inkeċċu ix-xjaten f'isem Ġesu Kristu. L-isem fuq kull isem kif kantaw, dak l-isem tal-Loli. Ejja ħammorru fl-imkien.
ħanaraw fej Ġesu wiet l-Ispirtu Santu. Ġifieri ma kienx ħajkun għalih biss illi hu tgħammed u rċieva l-Ispirtu Santu, imma wara li ħadd itwettaq m'għandix ħin biżżejjed, wara li ħadd itwettaq din is-sitwazzjoni, Ġesu wiet. U dan issibuh għax ma baqalix ħin fi Ġwanni 14, 15 sa 31. Fejn jgħidilhom illi jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi. Imma l-iktar ħaġa importanti li rrid noħroġ minn din is-sitwazzjoni, minn dawn il-kliem kien illi aħna noqogħdu attenti għax jekk biss aħna l-Ispirtu Santu niċħtuh jew ma nemnux bih jew nillimitawh, kull ħaġa tinħafrilna li nkunu għamilna, imma illi aħna nirreżistu u ma nemnux fl-Ispirtu Santu hija l-akbar dawwa. Jiġifieri, għodu attenti illi jekk intom biss qed tiġuwaw biex issaħnu siġġu, jekk għadkom ma wasaltux illi titgħamdu, jekk għadkom ma wasaltux illi tagħmlu l-ulidkom kif suppost hemm fuq l-istruzzjoni, għodu attenti li jekk m'hemmx istruzzjoni fil-ħajja li jgħidlek ħobbni bħalma ħabbejtek jien. U wieħed mill-vrus li qed jolqotni għajni huwa Ġwanni 14, 24. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi, imma l-missier li batni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom. Imma d-difensur l-Ispirtu Santu l-missier jibgħat fismi, għallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Jien ħallikom islim, nagħtikom islim tiegħi u ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja, tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Glorja lil Mulej. F'Matteo 12, hawn qiegħed dan il-vers, grazzi Mulej. Matteo 12, ħanibdew minn 28. Iżda jien qiegħed inkeċċi xjaten bl-Ispirtu t'Alla. Dan ifisser li waslitilkom is-saltna t'Alla. Jew jekk kif wieħed jista' jidħol fid-dar ta' bniedem b'saħħtu u jaħtaflu ġidu jekk qabel ma jkunx rabtu. U hekk imbagħad id-dar jaħtafilu żgur. Min mhuwiex miegħi u kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerret. Għalhekk ngħidilkom id-dnubiet kollha, id-da kollu jinħafer lil bnedmin, imma d-dnub li min jieqaf mill-Ispirtu Santu ma jinħafirx. U jekk xi ħadd jgħid xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafirlu. Iżda min jitkellem kontra l-Ispirtu Santu ma jkollux maħfra la f'din id-dinja u lanqas fl-ġejja. Ġifieri araw kemm aħna rridu noqogħdu attenti u kemm lil Ġesu u lil Alla speċjalment ma rridux nillimitawh. Dak illi Alla tak użah tistħix għax inkella Ġesu ħajjistħi quddiem Alla jitkellem fuqna. Ma jekk aħna ħriġna u ngħidu Alla minnu dak illi aħna rċivejna b'xejn ħriġna u nagħtuh b'xejn tistħix għax hemm min qed jistenna l-kelma tiegħek. Għax int huwa il-messaġġier u s-servjent ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-pija ħalli kollox
u jitfalek kollox fuq platta d-deb. Żgur, mhumiex forsi. Glorja lilek, Mulej Qaddis. Ħantikom żewġ chapters li ma bqalix ħin imma morru warawhom ħalli taraw anka l-istruzzjonijiet kif għandna nemnu u nitamdu u kif l-ewwel għandna nitamdu u mbagħad nirċievu l-Ispirtu Santu fejn Atti tal-Apostli 19 u Atti tal-Apostli 10 fejn hemm Pawlu u Pietru qegħdin jitkellmu u jilqgħu n-nies u fejn naraw li Pietru wkoll kien wieħed illi tal-għaqda tiegħu ma kienx moħħu fil-ġentili bħal Pawlu. Pietru kien naqra dittur ma Alla xorta użaħ. Alla xorta ħabbu. Ma telaqx mill-Knisja tiegħu, ma telaqx u ma żgiċċax. Pietru baqa' hemm. Baqa' jagħti ħajtu lil Kristu. Baqa' isemmih, baqa' jgħajjat ismu, baqa' jkeċċix jagħtem f'ismu. Sakemm huwa fl-aħħar wasat is-sija tiegħu. Imma miet b'unur li dejjem baqa' miexi fit-triq id-dritta, fit-triq id-dejqa. Ftakru li d-dejqa hija triq għas-salvazzjoni, imma wiesa hija għat-telfin. Għodu attenti u noqogħdu attenti x'namlu għax qegħdin żgur fl-aħħar żminijiet. Ejja ħalli inbaxxu rasna għax Ġesu jixtieq jgħidilkom dal-kliem. Forsi tagħmlu daqsxejn mużika Brendan, tagħmlu xogħol ħafna għalissa. U anka ta' YouTube għalissa tistgħu tisimgħuha din il-kliem. Ejja ħalli nbaxxu rasna u naħsbu fil-Mulej. Nidħlu fil-font ta' qalbna u nisimgħu bir-reqqa dan il-kliem li qalilna Ġesu mill-Iskrittura. Fejn jgħidilna ejja u għandi u jiena nserraħkom. Luqa 10 minn vers 21 minn vers 25 sa 30. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier. Kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux mill-liben u dak li lilu liben irid jarafulu. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għaliex jien ta' qalb ħelwa u għomli. U intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Glorja lilek Mulej Qaddis. U grazzi Mulej ta' din il-kelma missier li inti wassaltilna għal nies ta' YouTube. Mulej Qaddis nitlob għal dawk in-nies li hemm Missier Qaddis li qed isegwuna Mulej li jekk għaddejjin minn xi uġieħ Missier Qaddis, li jekk għaddejjin minn tbatijiet, li jekk għaddejjin minn mart Mulej Qaddis, nitolbu Missier li l-qawwa tiegħek, il-qawwa tal-Ispirtu Santu taqa' fuqhom Mulej Qaddis.
paċi fuqhom mulej qaddis u fuq il-familja tagħhom mulej. Iva, Mussir Qaddis, għax inti Alla l-oli, Alla li tista' kollox, Alla tal-imħabba, Alla li tridna naslu fit-tiġrija sal-aħħar mulej Qaddis, għax aħna diġà rebħin fik mulej Qaddis. Iva Missier, għal-glorja kbira tiegħek mulej Qaddis. U hekk ukoll YouTube jekk narawkom nhar terba, nhar ta' Sibt, fis-7 u nhar ta' Ħadd fl-10. God bless you.